Pajjiżna issa għandu konferma tal-problemi serji li qed jiffaċċjaw il-ġurnalisti f'Malta. Iddikjara dan l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin wara li fl-aħħar jiem il-Prim Ministru irrisponda għal protesti li sar kontrih mill-istess istitut u numru ta' ġurnalisti oħra. Dan wara l-aġir illegali li twettaq fil-konfront ta' ġurnalisti Maltin u barranin li attendew għal konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja fil-lejl ta' bejn id-29 u 30 ta' Novembru. Fit-tmiem din il-konferenza, persuni mhux identifikati uffiċjalment sakkru lill-ġurnalisti f'Kastilja u ma ħallewhomx joħorġu sakemm il-Prim Ministru u l-Ministri ħarbu mill-binja. Fir-risposta tiegħu permezz tal-Avukat Ġenerali il-Prim Ministru qal li kien hemm proċedura li tipprovdi għall-ordni ta' ħruġ mis-sala fejn saret il-konferenza. Madankollu l-ġurnalisti qatt ma kienu informati b'din il-proċedura u ma kien hemm l-ebda ftehim. Fil-kontroprotest itqal ukoll li l-avvenimenti pubbliċi dejjem isegwu protokoll dwar kif isir il-ħruġ fit-tmiem l-avveniment, madankollu l-IGM jistaqsi xi protokoll huwa dan ma' min kien miftiem u min kien jaf bih. Il-Prim Ministru qal ukoll li ma tħallix joħroġ kulħadd f'daqqa mill-laqgħa biex ma jkunx hemm rassa b'riskju wkoll għas-sigurtà. L-IGM ikkundanna bil-qawwa kollha din id-dikjarazzjoni li sejħilha bħala insult. Il-Prim Ministru fil-kontroprotest tiegħu ma qal xejn dwar il-persuni li mbarraw il-bibien tas-sala bil-preżenza tagħhom u ma ħallewx lill-ġurnalisti joħorġu minnha. Implika li dawn il-persuni li ma rridux jidentifikaw ruhom u ma kellhom l-ebda tip ta' identifikazzjoni kienu addetti għas-sigurtà. L-IGM isostni li dawn kisru l-liġi u ddiskriva dan bħala insulti oħra għall-ġurnalisti. Dan sar biex il-ġurnalisti ma jkunux jistgħu jaqdu dmirhom u jagħmlu d-domandi li ma tħallewx jagħmlu waqt il-konferenza. Il-Prim Ministru temm il-kontroprotest tiegħu billi qal li l-addetti għas-sigurtà kienu hemm biex jikkontrollaw il-folol dan meta fil-Kamra ma kien hemm l-ebda folla. Fid-dawl ta' dan kollu l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin mill-ġdid ikkundanna bil-qawwa kollha dak li seħħ wara din il-konferenza stampa, ikkundanna tweġiba uffiċjali tal-Prim Ministru għall protesta tiegħu u jsostni li se jibqa' jaqdi dmiru u jipproteġi b'kull mod l-eżerċizzju ħieles tal-ġurnalisti f'pajjiżna.